Il-madwar tal-impjant ta' Barkat fix-Xara se jara bidla drastika li se twassal biex ikunu indirizzati l-menti li residenti ilhom jagħmlu għal numru ta' snin, però dejjem waqgħu fuq widnejn torox. B'investiment ta' €2 miljun mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se jsir proġett ta' landscaping b'mod li l-impjant jitatta u jkun iżjed lilin mill-parti residenzjali. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma William Waite stqar kif il-proġett mhux marbut biss mad-dera. Għandu function minnhom li jatti l-impjant, jiġifieri function ta' dera, u għandu function oħra li naqqas ir-rieħa li toħroġ mill-impjant ta' Barkat. Però fuq ir-rieħa mhux qegħdin naħdmu biss fuq il-landscaping, għandna barra l-landscaping għandna 3 proġetti oħrajn għaddejjin. Wieħed minnhom huwa ma' kumpanija Franċiża Suez, bażikament li qegħdin jgħinuna biex intejbu l-proċessi u kif nipproċessaw il-wastewater ħalli nimmitigaw innaqsu kemm jista' jkun ir-rieħa li toħroġ minnhom. Kien fil-Parlament li l-Ministru Konrad Mizzi ħabbar dan l-investiment mill-Korporazzjoni b'mod li bih ir-rieħa minflok tinfirex u tmur lejn ir-residenti se titla' l fuq. Il-landscaping bażikament huwa ħajkun għoli biżżejjed li jagħti l-ogħla post tal-impjant. Ovvjament ir-rieħa qiegħda titla' minn tankijiet li qegħdin fil-baxx ħafna, allura taħbad mal-ħajt u bażikament hi titla' l fuq. Taħdem bl-istess sistema ta' ċimnija. Mhux biss il-korporazzjoni qed tara li jkun indirizzat b'serjetà l-proċess ta' kif jiġi trattat id-dranaġġ, kif ukoll b'ħidma mas-Segretarjat tal-Agrikoltura jinstabu modi biex ikun indirizzat l-iskart tal-għelieqi li ħafna drabi jispiċċa fis-sistema ta' dranaġġ. Proġett ieħor li jinstabu modi biex titnaddaf aħjar il-fossa fejn jinġema d-dranaġġ. U kif inhi llum biex titnaddaf dik il-fossa jrid jieqaf l-impjant. Ovvjament aħna kemm jista' jkun ma rridux inwaffqu l-impjant għax hekk twaqqaf l-impjant ifisser li l-wastewater ħajerġa' jibda jmur il-baħar. U aħna ovvjament dak li ma rridux. Allura qed isir pjan biex is-samp tinqasam u tkun tista' tieqaf biċċa minnha u tkompli l-oħra. Il-proġett huwa estensiv, tant li wara hemm 4 snin ta' studju u analiżi. Waite stqar li l-proġett tħalla fuq l-iskaffa minn amministrazzjoni preċedenti li għażlet ma tagħmel xejn dwaru. Għalhekk, fl-isfond li l-korporazzjoni għamet fuq saqajja finanzjarjament, issa hu żmien li residenti jaraw differenza. Din tal-landscaping ilha tiela u nieżla kif ħassiru ma ssirx mit-xi 2012. Jien naħseb li 4 snin studji huma biżżejjed u issa huwa żmien li waqafna mill-istudji, ppreżentajna l-pjanti l-MEPA, ġew approvati u naħseb huwa żmien li l-proġett isir